Komplet il-kampanja ta' reġistrazzjoni li nnieda s-sibt li għadda l-Partit Nazzjonalista brabta mal-mod li bih qed jinħadmu l-kontijiet ta' dawl u l-ilma, sistema li qed tfisser miljuni ta' euro misruqa mill-but tal-familji. Issa, kif fil-fatt għamlu mijiet ta' persuni fi tmiem il-ġimgħa, il-pubbliku jista' jgħaddi d-dettalji tiegħu fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista matul il-ħinijiet tal-uffiċċju. Imbagħad, nhar il-ġimgħa, il-kampanja biex il-poplu ma jibqax jinsteraq tkompli f'tasannat għall-Lawċin. Nhar il-ġimgħa ġewwa s-Sannat se nkunu qegħdin niġbru wkoll bħalma minna l-bieraħ Lawċin li jridu jersqu fiżikament ħalli jirreġistraw propju l-ilment tagħhom. Il-Partit Nazzjonalista nnieda wkoll sistema online fejn wieħed jista' jirreġistra l-interess tiegħu fl-inġustizzja tal-mekkaniżmu tal-arms li bih qed jinħadmu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma, mekkaniżmu li suppost kellu jinbidel fl-2019. Ta' jkun hemm ċertu anomalija f'ċertu settur, dik l-anomalija issa l-arms kważi konkludew l-analisi tagħhom u għas-sena d-dieħla għandna soluzzjoni f'dan ir-rigward ukoll. Intant min jixtieq jirreġistra l-interess tiegħu fil-kampanja tal-Partit Nazzjonalista bis-sistema online jista' jżur is-sit pn.org.mt/kontijiet u jimla id-dettalji, proċess li qed ikun trattat b'konfidenzjalità assoluta. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qed iwieħed li gvern ġdid nazzjonalista jagħti lura l-flus li nsterqu u li jammontaw għal 50 miljun euro sissa fuq medda ta' 8 snin kemm ilu gvern Laburista. Din l-inizjattiva tal-Partit Nazzjonalista intlaqat tajjeb ħafna mill-pubbliku ġenerali fejn aktar persuni qed jitkellmu dwar l-inġustizzja fil-konfront tagħhom, tant li apart il-mijiet ta' individwi u familji li diġà reġistraw, persuni oħra qed jiktbu fuq il-medja soċjali dwar l-inġustizzji fil-kontijiet ta' dawl u l-ilma taħt gvern Laburista li mar kontra il-weda elettorali tiegħu li jraħħas il-kontijiet u minflok qed jisraq lill-poplu Malti Wawċi.